Sissa mal-170 persuna għamlu użu mill-Mobile Dental Clinic. Klinika dentali tal-Fakultà tal-Kirurġija Dentali fl-Università li nediet is-servizz tagħha fit-22 ta' Settembru b'servizz provdud bl-għajnuna tad-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika Dentali. L-irwol ta' din l-unità mobbli u li dur il-komunitajiet biex tkabbar l-arfin dwar l-iġene tal-ħalq kif ukoll tressa is-servizz dentali eqreb taċ-ċittadini u jekk ikollhom il-ħtieġa jindirizzaw lil persuni għal servizzi oħra. Id-dentista qed il-Vento Zara nnutat li s-servizz intlaqa tajjeb hekk kif huma bosta dawk li joħorġu sodisfatti. Fl-istess waqt toffri opportunitajiet ġodda lill-istudenti tad-dentistrija. Importanti li n-nies li jkunu jistgħu jsibu l-servizz fil-lokalità tagħhom, x'imkien viċin tagħhom fejn m'hemmx għalfejn joqogħdu jistennew biex speċi jkollhom appuntament fil-bot jew xi ħaġa u speċi fl-istess ħin naraw x'għandhom bżonn u minn hemmhekk imbagħad intuhom l-appuntamenti li għandhom bżonn għal trattament neċessarju. L-istudenti mit-tielet sena fil-kors tad-dentistrija jkollhom l-opportunità li parti mill-prattika tagħhom iwettquha f'din l-unità u mhux fl-isptar biss. Fit-tieni opportunità tagħhom f'din l-unità, Roberta Kurmi u Robert Galja, żewġ studenti fit-tielet sena fil-kors tad-dentistrija, spjegawlna ftit l-esperjenza li dan qed joffrilhom. Nieħu gost li hands-on hija l-affarijiet ġifieri mhux biss qed nitalmu mill-kodba u waqt il-lectures, qed ituna aktar ħin fil-klinik, aktar ħin man-nies u qed naraw direttament x'inhu jiġri eżatt fil-komunità. Kena attività minnhom morna Playmobil, ġifieri kelli l-esperjenza ma' tfal iż-żgħar u llum qegħdin hawnhekk u s'issa kelli xejn iżjed esperjenza mal-adulti mal-anzjani. Lilin minn dan innutaw kif din l-unità mobbli tlaqqaħħom ma' karattri differenti u ma' nies li kieku mhux għal din l-opportunità għand id-dentist jaf ma jersqux. Fl-aħħar nett fakruna biex dejjem nieħdu ħsieb snienna u l-iġene orali tagħna. Is-servizz tal-Mobile Unit tad-Dentistrija qiegħed jittella kull nhar ta' tnejn filgħodu u fil-ġimgħat li ġejjin se jżur il-lokalitajiet tal-Mellieħa, in-Naxxar, Ħażebbuċ, Santa Luċija u Ħaddingli, kif wieħed jista' jara anke fil-paġna ta' Facebook The Mobile Dental Clinic.